kien hemm il-fizjoterapist loġiħ li kell xina siqi kollha minn fuq s'isfel miftuħa ktieb. U loġiħ li kelli għax kelli punti fin-nerv, fix-xatik nerv, maġġina jkollok naqaxxat katuġak. Tara Uġieħ kbir. Uġieħ kbir, qasab wara jaqtaw ilek. Ħallu l-gap u jibbriġjaw ilek. U mbagħad kelli punti fix-xatka, punti fil-muscle u punti fil-ġilda. 3 layers ta' punti. Għattilhom jien weight bearing, dak il-ħin deffist moħħi li rrid nimxi. Kienu xi 5 hours into the operation. Kif kont għadni qed nistejqer mill-oppju. It was a long surgery as well. Għattilhom weight bearing, ara n-nizla, u bat dak il-susidġu hekk. Batmi u bat mixja. Ħalqhom il-fizjoż niżel sawis. Għandi il-partner tiegħi ġibdilhom ġibdet video tiegħi. Inkluż huma għax ma bdejx nari moħ nifsi ikon. Għallu li qatt ma kellna kasek. Mbagħad qalu li la darba qalu li inti xi darba ħatimxi. U dik il-kelma baqgħet berenġa moħħi li ħanimxi jien.